Ikkapit tad-deb. Aqra l-kelma f'sillabi u wara qiegħda sħiħa. Fl-aħħar tisma' ir-risposta t-tajba mingħand l-għalliema. It-tella. Għatija. Litfajla. Ċarruta. Joġobkom. Tibirdu. Soddisfazzjon. Il-prinċep. Bitzilla. Filaxija. Dakinar. Niżewweġ. Istaqsija. Nitgħallem. Tasnajja. Talmuni. Għamiltu. Iż-żewġet. Lill-prinċep. Imorru. Al-kaċċa. Mil-palazz. Edewwa. Invisibli. Ġeluhom. Rabtuhom. Saqajhom. Inalqet. Iteptpu.
Inem minnem. Bankijiet. Nisieġa. Ikolna. Ibiħom. Jamenni. Regina. Soldati. Indonat. Montagne. Guardiani. Hassewom. Baalom. Taha. Latch. Ferret. Staġbet. Raj. Iż-żewġa. Tiegħu. Baqgħu. Prinċipessa.